Mela, ħafna minna għandhom motivazzjoni, jixtiequ, u dak huwa l-bidu kif jgħidilna Mattejus li inti mela tixtieq. Għaxek ma tixtieqx jista' mhux jgħid jgħidlek Mattejus u ħadd ieħor. Da bħal meta t-tabib jgħidlek tittaqta' sigaretti ta' għax hemm bżonn, jekk inti ma tammettix illi verament hemm bżonn li taqta' sigaretti minħabba li huwa detriment għall kundizzjoni li għandek, għaw min jgħidlek jien ma jinteressanix ma nibqa' mpejjek. U oħrajn jgħidu illi iva nieħu dan il-parir. Li rrid ngħidu kemm huwa importanti illi nsibu nies li jtuna linja gwida. Iva, u kif qed tajjeb inti, tiġi minnek però l-ewwel. U ħanżid biċċa minn miegħek Karl, mhux ġast nixtieq, irid inħossil bżonn. Kif semmejt tajjeb ħafna inti, jekk it-tabib jgħid li għandek bżonn taqta' sigaretti imma jiena ma rridx jew ma nixtieqx, jiena m'iniex se ninbidel. U dan ifakkarni ħafna fis-CDs, kull ħaġa li ra CD volja issa ħajnqataw. Jekk dik is-CD sinjura u naf li apparti hemm ħafna li għaddu minn dis-sitwazzjoni. Jiena naqbel ħafna x'jiena ġiġri li ħafna bħal dis-sinjura li qed tajti. Ja fil-mija Mara tablodu wara nofsinhar imma filgħaxija naqa. Komuni. Naqa. Dis-CD jekk jiena ndaħħala pereżempju fid-DVD player u nibda ndoqqa, diħad doq dejjem l-istess. Dija rutina hi programmata hekk. Aħna bħas-CD Romina programmati. Ma nafx intom, imma forsi għal-bidu kontu t-esperjenzaw illi sa ma drajtu l-program, kontu tħossukom xiridu namlu għaw tajtek, tajt ħajajdu għek, nis illum drajtu, sirtu jiskom CD, u intom imdorrijin tamlu għandkom tamlu taslu fċertu ħin, tilqu fċertu ħin, u kollox programmat. Mela, l-ewwel qabel kollox, jekk irridu nibdlu ir-rutina tagħna, irridu nimmaġinaw li dik is-CD ħanobor xuha. Mela għal-bidu, mhux se jkun faċli, anzi normalment jgħidu li hemm ċans jieħu madwar 21 ġurnata biex tidradraw iġ-ġodda. Mela, ejja ndoqqu dik is-CD. Għadda fil-ħodu, sar wara nofsinhar, intfajt fuq television, wasal dak il-ħin tas-soltu illi taqbadni dik il-leblieba. Għandi l-għażla. X'se nagħmel? Ħammur niftaħ il-friġġ, ħammur niftaħ il-kabord, jew ħanara x'ħan ivvinta għax dik ir-rutina naf li qed tagħmel iktar ħsara milli ġid. Jekk xejn qiegħda nħossni li qisni skjava ta' dak l-aptit li qed jaqbadni. U x'nista' nagħmel? Għandek min pereżempju Romina jgħid, arem ħej, ħammur pereżempju nonxor fuq il-bejt. Ħammur mixja, ħammur pereżempju nitlgħu ninżel it-taraġġ, ħaniżvoga naqra ħanqum fuq tiegħi, ħammur nieħu nasa. Ixini, ara inti x'tippreferi tagħmel u x'l-aħjar li tagħmel u għamilha. U trid tindera, mela mhux tagħmilha darba, għax l-għada ħateġa tiġik it-tentazzjoni, it-tielet darba nerġgħu l-istess. Idra għamel xi ħaġa ġdida u nimxu minn hemm, issa nkompli dal-waqt.